Kemm ħaġa sabiħa li nġbarna flimkien dalgħodu biex impoġġu ħajjitna l-istorja tagħna, kulħadd hawnhekk għandu l-istorja tiegħu, il-familja tiegħu, dawk li jħobb, il-weġat tagħna, il-problemi, id-diffikultajiet tagħna, il-biżgħat tagħna, biex impoġġu l-istorja tagħna kif inhi bħalissa quddiem il-mulej kemm hi xi ħaġa sabiħa. U mhux biss biex nitolbu jgħinna, għax aħna niġwaw ħafna drabi fis-santwarju ta' Pinu biex nitolbu l-għajnuna u nagħmlu sew. Imma ġejna wkoll biex nisimgħu kelma li terfana, biex nisimgħu kelma li turina kif iħares lejna Alla l-lowm, kif iħares lejn l-istorja tagħna Alla l-lowm. Dan hu l-ġublew. Il-kelma ġublew tfisser ċelebrazzjoni ġejja minn kelma ludija li tfisser il-qarn tal-munton, il-qarn tal-botbot li normalment bih b'dan il-qarn kienu isejħu il-festi l-kbar tal-Lowt b'mod speċjali il-festa ta' Rosh Hashanah. Rosh Hashanah, aħna nistgħu nifhmuha ras Hashanah, is-sena, ras is-sena, kienu isejħu b'mod partikolari permezz tad-daq tal-qarn il-bidu tas-sena. U ġublew għaliex? Għax niċċelebraw ħajjitna quddiem Alla biex nerġgħu bħalli kieku nibdewa. Issa nerġgħu nibdewa ma jfissirx nerġgħu nsiru żgħar. Forsi kieku nixtiequ nerġgħu nsiru żgħar, mhux hekk? Forsi hawn minna min jixtieq isir żgħar u hawn minna min jgħid leħej ma rridx nerġa' ngħaddi minn dak li għaddejt. Mhux kollha kemm aħna għandna l-istess esperjenzi, mhux hekk? Kif iħares lejja Alla l-ħajja tagħna? Ħanuża frażi qasira ta' Sant Wistin. Sant Wistin jgħidilna hekk: nitolbu il-grazzja tal-maħfra fuq il-passat tagħna, fuq dak li għadna minna, fuq l-istorja tagħna. Nitolbu il-grazzja tal-aċċettazzjoni fuq il-preżent tagħna. U nitolbu l-grazzja tat-tama fuq il-futur tagħna. Sempliċi niftakruha għax inħossha importanti. Il-grazzja tal-maħfra fuq il-passat tagħna, fuq dak li għadda. Il-grazzja tal-aċċettazzjoni fuq il-preżent tagħna, fuq dak li għaddej minnu bħalissa. Il-grazzja tat-tama fuq il-passat, fuq il-futur tagħna. Ħanibdew mill-passat tagħna. Il-ġublew iservi biex aħna naħfru tassew lilna nfusna. Biex inkunu iktar preċiżi, il-ġublew iservi biex inħallu lill-Alla jaħfrilna. Aħna nsibuha bitqila biex naħfru lilna nfusna fuq żbalji li nkunu ħadna fil-passat tagħna, fl-istorja tagħna. U jista' jkun li nkunu għadna mbagħtu sal-ġurnata tal-lum b'sensi kbar taħtija għal dak li ġralna, għal dak li għamilna, dak li stajna nagħmlu ma għamilniex, dak li stajna nagħmlu aħjar u għamilnieh kif ġiġi. Ejjew matul din l-Ewkaristija nitolbu maħfra sinċira lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha li stajna għaddejna minnhom f'ħajjitna. Dik kapaċi nagħmluha, issem biċ-ċoħra li importanti li nħallu lill-Alla jagħmilha. Irridu nagħtuh ċans jagħmilha. Irridu nħossu
il-maħfra tiegħu dal-għodu. Ridu nemmnu li Alla jaħfrilna għax aħna uliedu Alla iħobbna. Waħda mill-ikbar inizjattivi tal-ġublew kienet dejn ir-rikonċiljazzjoni, dejn il-maħfra. Wieħed mill-ikbar mumenti tal-ġublew għall-Lowt kien dak li kienu jissejħulu il-Jom Kippur, il-jum tal-maħfra. Tant kienu jemnu fil-maħfra l-Lowt li kienet tiġi fil-jum fis-sena tal-ġublew, tant kienu jemnu fija li saħan sitra kienu jaħfru kull dejn, kien jinħafer kull dejn li kien jeżisti matul dik is-sena. Tant kienu jemnu fil-maħfra ta' Alla. Għax jekk Alla li ħafir li d-dejn kollu li jien jista' jkolli, li hu kbir, id-dejn tiegħi ma' Alla hu kbir. Jekk Alla jaħfir li dan kollu. U jekk jien inħoss, jekk jien niċċelebra, jekk jien nifraħ b'din il-maħfra li Alla jagħtini ta' dak kollu li seta' ġara f'ħajjitna, allura jien ukoll irid naħfer lil ħija. Jien ukoll irid naħfer lil ħija. Ejjew nitolbuh lil mulej dan id-don tal-maħfra tal-għodu. Ejjew nitolbuh jgħinna nirrikonċiljaw ruħna ma' kull biċċa tal-istorja tagħna, tal-passat tagħna, l-iżbalji tagħna, dak kollu li seta' ġralna jew dak kollu li stajna għamilna. Minna l-passat inħalluh fidejn il-ħnina ta' Alla. Nitolbu d-don tal-maħfra inħalluh fidejn il-ħnina ta' Alla. Il-preżent. Min jaf kemm għandna xewqat, min jaf kemm għandna sitwazzjonijiet li nixtiequ nirranġawhom, forsi tagħna personali, forsi ta' wliedna, forsi tal-familjari tagħna, u forsi ma nistgħux nirranġawhom. Min jaf kemm kultant nirrabjaw anke ma' nfusna għax ġisimna m'għadux jirrispondina kif kien jirrispondi darba. Għax is-saħħa qed tonqos. Min jaf kemm nixtiequ nagħmlu affarijiet u ma nistgħux nagħmluhom. Jew nippruvaw nagħtu s-salt biex nagħmlu xi ħaġa u nindunaw li m'għadniex kapaċi nagħmluha fejn qabel konna nagħmluha bajnejna magħluqejn. Min jaf? Min jaf? Ejjew nitolbu l-grazzja tal-aċċettazzjoni. Id-djufija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Id-djufija fiżika tal-ġisem, id-djufija ta' relazzjonijiet, dak li ma rnexxiex, dak li mhux jirnexxi. Forsi għandi tifel nixtiequ jkellemni u mhux ikellemni. Għandi tifla miġġielda ma' huwa jew ma' oħta nixtieqhom jirranġaw u mhux jirranġaw. Ejjew nitolbu lil Alla l-grazzja tal-aċċettazzjoni. Għax jekk ma naċċettawx is-sitwazzjoni tagħna, jekk nirribellaw, nispiċċaw nirrabjaw jew mal-oħrajn jew ma' nfusna. Ir-rabja mal-oħrajn taqtana fir-relazzjonijiet. Ir-rabja ma' nfusna tajjina. Titfana f'dik li ngħidu d-depressjoni. Ejjew nitolbu lil Alla jagħtina l-grazzja tal-aċċettazzjoni. U jaf bina. U jaf bina l-lum kif aħna. Jaf x'nixtiequ. Nitolbuh b'fiduċja imma nintelqu fidejh. U l-aħħar talba. It-talba tat-tama fuq il-futur. Mena maħfra l-passat, aċċettazzjoni għall-preżent, tama għall-futur. Kemm biżgħat. Min minna għadu d-dar, kemm biżgħat li taqa' li jħossok ħażin, tiġilek xi ħaġa tkun waħdek, kemm biżgħat. X'se jiġri minn forsi pjanijiet jew forsi proġetti li jiena kelli illi sallum għadni b'xi mod
nibbotta fihom jien, x'se jiġri minnhom fil-futur? Se jispiċċa kollox? X'se jiġri mill-familja fil-futur? Se jibqgħu jiftehmu it-tfal tagħna, it-tfal tiegħi? Se jaċċettaw b'serenità dak li jien ktibt, dak li jien ħallejtilhom? Kemm biżgħat. Biżgħat l-iktar marbutin mas-saħħa tagħna, imma mhux biss. Biżgħat marbutin ukoll ma' relazzjonijiet tagħna. Il-mulej tal-għodu qiegħed jistedinna biex nagħmlu att ta' fiduċja, att ta' tama. Att ta' fiduċja fih. Għaliex fiduċja? Il-fiduċja tagħna mhix għamja, il-fiduċja tagħna hi t-tama fil-ħajja ta' dejjem. L-ewwel qari tal-lum ikellimna fuq Ġerusalemm ġdida. Ġerusalemm li l-bibien tagħhom f'saħħithom, il-ħitan tagħha ma jaqgħux, belt f'saħħitha qalilna l-profeta Iżajja. Din hija l-belt li qiegħda tistennina. Il-ħitan tagħha f'saħħitha. X'jiġifieri? Se nibqgħu fiha għal dejjem, aħna msejħin għal ħajja ta' dejjem. Il-bibien tagħha mhux se jiftaħhom ħadd. X'jiġifieri? Ħadd ma jista' itellifna, ħadd ma jista' jeddidna milli naslu għal dak li l-mulej qiegħed isejħilna lih, għal din lejna l-glorja li għalija qiegħed isejħilna lih. Ew nitolbu lill-mulej dalgħodu biex jagħtina din it-tama. Ew nitolbu lill-mulej biex jgħinna waqt li forsi nindunaw bil-bini ta' madwarna li jaqa', il-bini mhux biss tal-ġebel, imma l-bini li jsemmi l-Vanġelu, id-dar mibnija fuq ir-ramel. Forsi jekk inħarsu lura naraw ħafna pjanijiet tagħna jaqgħu. Forsi naraw ħafna ħsibijiet, proġetti tagħna li ma rnexxewx. Forsi naraw ħafna ideali li aħna kellna u ma wasalniex biex nagħmluhom. Naraw ħafna djar jaqgħu. Għax mibnija fuq ir-ramel. Imma dan kollu mhux tal-li m'għandux jaqtalna qalbna, mhux tal-li m'għandux jitfana f'kumpless ta' inferjorità, imma tal-li għandu jisservi biex nindunaw li allura issa u il-mument biex nibnu fuq il-blat, fuq il-kelma ta' Alla. It-tama tagħna fil-futur hija l-kelma li Alla jagħtina. Hija l-kelma li Alla jagħtina li aħna wliedu u li r-rigal tal-ħajja li tagħna tawulna mhux biex jintemm u biex jispiċċa, imma biex immorru ngawdu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Il-mulej jagħtina li matul din l-Ewkaristija nagħmlu bil-qalb dawn it-tliet talbiet. Talba ta' maħfra, talba ta' aċċettazzjoni u talba tat-tama.